Santa Klaws flimkien ma' martu issib filgħodu żar lit-tfal pazjenti fis-swali ta' Disneyland u Wonderland biex qasmilhom ir-rigali fl-isptar Mater Dei. Huwa ħakkedda li ma bħala għaliex kellu jxabbat mal-ħitan minn fuq il-bejt biex jirnexxielu jasal saħdejn it-tfal. Din l-attività ġiet organizzata mill-Scouts tal-Mosta għal 5 darba bit-tema Hospital Heroes Santa Edition. Membri tal-Scouts libsu ta' karattri marbuta mal-miliet u permezz tal-upsailing ixxabtu ma' l-ħitan tal-isptar għal bitħa komuni ta' swali biex jittawlu l-itfal rikoverati fit-twieqi tal-kmamar u jwaslulhom il-ferħ tal-miliet. Kit Farrugia li libes ta' Santa Klaws tan aktar tarif dwar l-attività. Aħna niġu hawnhekk biex nferħu tfal, nqasmu l-rigali biex nagħmluhom il-ġurnata aħjar u nbdulha mill-miliet bit-tajjeb. Kimberly Vella spjegat l-impenn biex sar dan l-upsailing mal-ħitan tal-isptar. Bħala Scouts għandna l-esperjenza aħna tal-upsailing, nagħmlu wkoll il-marathons u hekk, ġifieri għandna training biex napsailjaw u għandna il-min jħandilja fuq ukoll. Din l-avventura għamlita wkoll iċkejkna Martina Catanzaro li fissret magħna għalfejn ridet tagħmilha fl-età ta' 6 snin. Get well soon. Claire Catanzaro, Senior Practice Nurse f'dawn il-wards, elaborat aktar dwar dawn l-inizjattivi li ttieħdu għat-tfal fl-isptar. Tul is-sena nippruvaw norganizzaw diversi attivitajiet għax it-tfal ġol l-isptar ikunu beżana, allura weġġob xortu proċeduri, allura li nagħmlu attivitajiet bħal dawn at least innaqsu minn dak is-sofferenza li jkun hemm ġol l-isptar. Din hija waħda miż-żewġ attivitajiet li organizza dan il-grupp Mosti għal pazjenti xkejknin fl-isptar Mater Dei.